Is-Sibt l-elettorat jibda jivvota fl-elezzjoni ġenerali hekk kif se ssir il-votazzjoni bikrija għal dawk li se jkunu msefrin jew rikoverati fi sptar nhar is-26 ta' Marzu. Apparti minn dawn, is-Sibt 19 ta' Marzu se jivvutaw ukoll l-anzjani fid-djar tal-anzjani u xi residenti fil-faċilità korrettiva ta' Kordin li jistgħu jivvutaw għaliex għadhom mhux sentenzjati. Il-kap tal-Uffiċċju Elettorali tal-Partit Laburista Louis Gatt qal li matul il-ġurnata tas-Sibt se jivvutaw dawk li għamlu d-dikjarazzjoni mal-Kummissjoni Elettorali sal-ġimgħa 18 ta' Marzu f'nofsinhar. Dawk l-elettori li marru japplikaw sabiex jivvutaw fl-early voting, dawk jistgħu jmorru għada 19 ta' Marzu is-Sibt bes-7 ta' filgħodu l-10 ta' billejl jivvutaw ġewwa n-Naxxar Trade Fairgrounds u dawk li huma reġistrati Għawdex imorru ġol farm sperimentali ta' Għawdex ġewwa Xewkija u jivvutaw hemmhekk. Importanti jkollhom id-dokument tal-vot magħhom. Se ssir il-votazzjoni f'34 dar tal-anzjani inkluż f'San Vincenz de Paul fejn se jivvutaw il-fuq minn 2000 anzjan u anzjana. L-anzjani li qegħdin f'dar tal-anzjani ħajkunu jistgħu jivvutaw ġod-dar innifisha, ġod-dar tal-anzjani innifisha. Ġifieri laqas hemm bżonn joħorġu barra mir-residenza tagħhom, għaldaqstant dik ikun hemm organizzata polling booth jew tnejn ġod-dar tal-residenzjali u iniżluhom wieħed jew waħda sabiex jivvotaw hemmhekk. Ovvjament hemmhekk ikun hemm ACs tal-fiduċja ta' kull partit politiku, inkluż tal-Kummissjoni Elettorali, u jkun hemm ukoll dak li nsejħulhom AC runners ukoll tal-fiduċja tal-partiti politiċi. Gatt fakkar fuq l-importanza li wieħed jivvota lil kandidati kollha tal-Partit Laburista u bekk wieħed għandu jimla l-kaxxi kollha tal-Partit Laburista. Dan għaliex jekk wieħed ma jimlix il-kaxxi kollha jista' jkun hemm riperkussjonijiet fuq l-ammont ta' siġġijiet li jtella l-Partit Laburista. Aħna nappellaw illi kull ma qed jivvota l-Partit Laburista u nappellaw li kulħadd jivvota l-Partit Laburista jivvota l-kandidati kollha. Ovvjament ħajjivvota skont il-preferenza tiegħu jew tagħha, imma nappella li jivvotaw kollha fuq il-kandidati Laburisti kollha. Intant, sa issa fadal madwar 37,000 vot jinġabru mill-assess tal-Pulizija. Gatt fakkar li nhar is-Sibt 19 ta' Marzu il-ħinijiet tal-ġbir tad-dokumenti mill-assess se jkunu mit-8 ta' filgħodu sal-10 ta' filgħaxija, dan biex wieħed ikollu aktar ċans imur personalment jiġbor il-vot tiegħu. Għal aktar informazzjoni wieħed għandu jagħmel kuntatt mal-Uffiċċju Elettorali tal-Partit Laburista fuq 2090 1531 jew 2090 1528.